Lino Cassar twieled fit-3 ta' Jannar tal-1935. Għal snin twal ħafna ħadem fil-qasam tal-ġurnaliżmu kemm bħala editur ta' iż-żmien u iktar tard ta' x-xewka. Cassar jibqa' nfakkar ukoll għall-artikli regolari tiegħu fil-gazzetti fost oħrajn fit-torċja u kulħadd li artikli kien għadu jiktibhom sa ftit tal-ġimgħat ilu. Kien ukoll chairman tal-Bord tal-Films u kamp tat-taqsima tal-films ta' Xandir Malta. Għal numru ta' snin kien anki direttur tal-Mediterranean Film Studios. Lino Cassar kien ukoll kritiku prolifiku u espert tal-films u kien jikkontribwixxi fuq ħafna programmi tar-radju u tat-televiżjoni, kif ukoll fil-gazzetti bl-analiżi tiegħu tal-qasam ċinematografiku. Fl-2007 kien anki ngħata l-Gold Award waqt loti tal-Premijiet tal-Ġurnaliżmu Malti. Nittama li min id-deċieda li unanimament. l-irbaħien maħazbal għassistan tajtuli ma ġex l-għar. Dak kollha li kienu jafu lil Cassar żgur li bqgħu jiftakruha l mod kif sal-aħħar net baqa' juża t-typewriter biex jikteb l-artikli tiegħu, anke fi żmien li l-computers kienu ħadulhom posthom. Lino Cassar kien miż-żewġ lil Marija u kellhom żewġ ulied, Gino u Emery. Fi-stqarrija l-Partit Laburista sellem lil Lino Cassar li ddeskrivih bħala kolonna tal-ġurnaliżmu f'pajjiżna. Il-Partit Laburista qal li Lino se jibqa' nfakkar għall-pinna unika tiegħu u żied li huwa baqa' dejjem lejali lejn il-prinċipju sodi tiegħu anke fi żminijiet mill-aktar diffiċli. Il-Partit Laburista qal ukoll minkejja l-isfidi matul is-snin Lino dejjem kien isib ħin biex inissel bis-sima fuq dawk ta' madwaru. Nirringrazzjakom ħafna.